Qegħdin inawguraw din il-kamra ta' terapija għat-tfal li jgħixu fid-djar ta' Fondazzjoni Sebħ li hija parti minn proġett holistiku ta' terapija li tingħata lit-tfal permezz tal-għajnuna minn Children in Need Foundation illi jissapportjawna finanzjarjament biex inkunu nistgħu nagħtu das-servizz ħalli bekk it-tfal nistgħu ngħinuhom b'mod holistiku ħalli jirkupraw mit-trawmi diffiċli li jkunu għaddew minnhom tul ħajjithom. Dan kien proġett ambizzjuż ħafna, ambizzjuż fuq diversi fronti għax ridna nintroduċu servizz ġdid għat-tfal li qegħdin in care li mhuwiex servizz standard u normali. Rajna mal-medda ta' żmien minn mindu bdejna fl-2023 rajna żvilupp interessanti ħafna fej tfal li kienu qatt ma resqu lejn terapija, anzi rrifjutaw li jkollhom it-terapija minħabba l-fatt li dawn illum il-ġurnata għandhom l-istess terapisti li qegħdin hawnhekk fid-dar magħhom jarawhom ta' kuljum. Imbniet dik il-bond bdew jafdawhom u għaldaqstant bdew jersqu lejn terapija biex jibdew b'xi mod isolvu t-trawmi li għaddew minnhom.